Għal Bohra, id deputat nazjonalista ġenis kħedkuti naqset mill-li tajdinna -e mill -ta -ta -ta, li muqquma l-artijiet li zajneħi il-Partit Nazjonalista mill iskema tal-izvilup tal-2006 u komplittishet il-konfuzzjoni li għandu il-Partit ta' Bernard Grek dwar il-politika ambientali b u Siklaun. Waqt konferenz tal-aħbarijiet -ah fil-binja tal-Parlament, kħedkuti reġet kienet skomda mill-li tajdinna li ma artijiet t-neħi minn-izvilup. Artijiet li-Gvern nazjonalista daħħal għall izvilup F'dak iż-żmien, iż-żoni tal-iżvilupp ġew este, bart daqs is-siġġiewi u fuq dik l-art illum is-sidin jistgħu japplikaw biex jiżviluppaw. Lima u ma l-artijiet mill-iskema tal-izvilup tal-2006 tal-2006 kunu għetneħu, lema u ma. Kellimna fuq din, tkellimna u fuq kem intom dejem jissemmu propju l-2006. Il-ġima l-ohra l-istess kienet skomda mill twieġeb dwar lema artijiet l-estatneħi. Damme ta' sħaba edin jiprotestaw fuq applikazzjonijiet li jisiru fuq artijiet li daħlu fiż zona tal-izvilup u ma stess. Il-dokument għadna min tal ħajkun id-dokument u tkun dara anka fuq din il-mistoqsija li saqsejtni. Importanti ħafna il- Iva, ħantu jilek eżat ma prezentazzjoni tal-pija. Ġenis Katkoti kienet qalet l-ġurnalista għan jums u li ma trixtu aktar dwar din il-kwistjoni. Dina naħseb wasalizmi li ma tibqawx jistemmuħu. Il-Partit Nazjonalista ta' Bernard Grek kontinuament qed jinqabad fuq siq waħda għax fil-waqt li jiprofa jirkeb fuq is-sentiment popolari jaf li meta jiġi għal fatti hemm il-pista d-deċiżjonijiet liħa u stess u lis-soċjetà qed tibqa' ġorru. Fil-fat, il-kap nazjonalista Bernard Grek u anke id-deputat nazjonalista Stanley Zammit id-dikjeraw b-moċċar l-Partit Nazjonalista ma' jmiss id-drittijiet taħat. Min għandu art fabrika b'liet tejdu l-lisset neħu il-għum biz-żona ta għajaw le? Le. Stanley Zammit kien għaldan min kiel-marji protesta fuq applikazzjonijiet fuq dawn l-istess artijiet.